Arblu fil-Forti ta' Sant'Angelo ta' żmien il-ħakma Ingliża se jkun fiċ-ċentru tal-attenzjoni f'attività li ħettiġ Malta se torganizza fil-31 ta' Marzu li jaħbad it-43 anniversarju mit-tluq tal-aħħar truppi Ingliżi minn Malta. L-attività se ssir filgħodu f'din il-fortifikazzjoni li tinsab fil-Ponta tal-Birgu, kollaborazzjoni ma' membri tal-Firqa Maltija tar-Royal Navy Association u bis-sem tal-grupp ta' Reenactment Malta Command. Dan l-arblu navali tal-injam twil 80 pied twaħħal fil-Forti Sant'Angelo fl-1910. Il-kuratur tal-fortifikazzjoni fih dan Heritage Malta, Matthew Balzan, spjega ma dan l-istazzjon kif ma dan l-arblu kienu jittajru diversi bnadar. Fuq net kienet titla l-bandiera tal-ammiral jew il-viċi ammiral jew il-rear admiral li taħtu kien jaqa' Sant'Angelo. Fuq aktar l-isfel minna kienet titla il-White Ensign jgħidula li hija l-bandiera uffiċjali tar-Royal Navy, u mbagħad ma' parti oħra tal-arblu kienu jittellaw jew bnadar biex jintużaw biex jiddiriġu l-bastimenti u ma' deħlin uħerġu mill-port. Jew anka biex b'forom apposta jagħtu rapporti tat-temp lill-baħħara tal-madwar. Arblu navalli ieħor li tneħħa fis-sebgħinijiet kien jinsab fuq il-Bastjon tal-Askaris fil-Belt, in-naħa l-oħra tal-Port il-Kbir. Il-biljetti għal din l-attività jistgħu jinxtraw biss mill-bieb bil-prezz normali ta' dħul għal Forti Sant'Angelo. Dawk li għandhom il-passaport ta' Heritage Malta jitlob xejn. Dan kien biċċa xogħol kbira ħafna, speċjalment minħabba li hawnhekk ma stawx jitilgħu inġenjieri, fi dan kellu jitniżżel u jittella blidejn. Fili kanna naħmu bunċiet apposta, wara li tniżżel ġie analizzat l-injam tiegħu li nstab li fil-maġġor parti kien għadu tajjeb ħafna.